Partit Laburista fil-Gvern wettaq dak il wiet. Kien dan il-messaġġ ewlieni tad-deputat mexxej Laburista Ian Borg fl-ewwel dibattitu organizzat mill-Awtorità tax-Xandir. Tul id-dibattitu d-Deputat Prim Ministru spjega kif il-politika tal-Partit Laburista tibni fuq is-suċċessi tal-Gvern Laburista tul is-snin. Suċċessi li inkludu l-akbar tax cuts fl-istorja u għajnuna diretta lill-anzjani, iż-żgħażagħ, il-ħaddiema u l-familji. U dan għaliex fi kliem id-Deputat Prim Ministru il-Partit Laburista huwa kredibbli. Kredibilità. Il-kelma li nemmen jiena hija kruċjali, il-kelma li fuq għall-poplu se jkun mistieden jiddeċiedi. Fuq naħa għandek partit fil-gvern illi kull darba illi wiet u ġifdat mill-poplu wetta. Hekk raħħasna l-kontijiet tad-dawlu l-ilma lura wara l-elezzjoni tal-2013, anke jekk tan-naħa l-oħra kienu qalulna Alice in Wonderland, anke jekk qalulna ma tistgħux tagħlqu l-power station tal-Marsa, ma tneħħux il-heavy fuel oil minn Dellimara. Wettaqnihom u ilna minn dak iż-żmien kontijiet tad-dawlu l-ilma stabbli. Ilna b'enerġija stabbli minkejja kollox. Dr. Borg elenka diversi proposti li qed taħabbar minn jum għal jum il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela fejn qal kif dawn huma xhieda ta' kemm il-Partit Laburista jista' jkun miegħek f'kull pass tal-ħajja mill-bidu sal-aħħar. Nifhmu illi n-nies tixtieq anke iktar ħin flimkien. U allura meta qed nitkellmu fuq il-ħin qed inħarsu għal bidu aqwa għal familji. Fl-ewwel sena mit-twelid tat-tarbija, il-lif tal-maternità għal 26 ġimgħa, il-lif tal-paternità għal xahar u se nintroduċu 6 xhur parental leave imħallas mill-Gvern. Fl-istess dibattitu kien hemm ukoll il-Viċi Kap Nazzjonalista Elix Periċi-Kalaxxone li quddiem il-proposti mħabbra mid-Deputat Prim Ministru dawar l-arloġġ lura u beda jiftaħar bi żmien Gonzi PN. Taħt Gonzi PN, Onorevoli Ministru. Fl-ar żmien tal-meltdown ekonomika tal-08 u tal-09 kienet biss Malta u l-Ġermanja li baqgħu hemmhekk. F'waqta kienet ir-risposta li ta' Deputat Prim Ministru li nota li huwa Partit Laburista biss li għandu l-kredibilità li jwieżen il-familji. X'jiswa jekk m'għandekx il-kredibilità? X'jiswa jekk l-għada tal-elezzjoni ngħidlek illi isma' milli għedna m'hemm xejn għaliex inbidlu ċ-ċirkustanzi. Hekk ġara l-aħħar darba li kellhom iċ-ċans imexxu dan il-pajjiż. U ma jidirx li d-dispjaċihom, saħansitra jiġġustifikaw dak li ġara taħt Gonzi PN. Smajna l-kriżi internazzjonali Malta u l-Ġermanja biss baqgħu fuq saqajhom. Qed jerġgħu jieħduna lura. U allura dik hija l-għandkom.